Wara nuqqas ta' sentejn minħabba l-pandemija tal-COVID-19, il-ħadd fil-għaxija f'Marsa Xlokk reġgħet saret il-festa ħut min jgħajjad biex ibih xi ħuta min jiżen u min iqatta' ton frisk. Il-ħadd f'Marsa Xlokk kien hemm fil-veru sens tal-kelma festa tal-ħut u ta' dak li għandu x'jaqsam mas-sajt u mat-tradizzjonijiet marbuta miegħu. Apparti li spikkaw il-bejjija tal-ħut bin-nies jixtru dak li qabdu s-sajjieda. Kien hemm min kien qed isajru fuq il-post u kien hemm ukoll diversi mudelli tal-ħut magħmula bl-idejn. Roman Gaffa wieħed mill-bejja tal-ħut qal li l-flus mill-bejħ tal-ħut se jingħataw għall-karità. Bħalma tara għandna vasta kbira ta' ħut lokali bħal smrot, tawrat, ton, ħamima, mazzola, lampuki, qed inbjawh birħis ta' għomna donazzjoni u il-flus li ħaniġbru ħantuhom donazzjoni għall-karità. F'din il-festa li għalija jagħti kontribut kbir il-Kunsill Lokali ta' Marsa Xlokk spikka wkoll in-numru ta' dawk li jħobbu l-ħut li jomorhom u żmienhom fuq il-baħar. Giuseppe Karabot xlukkajr ilu għomru kollu fis-sajt. Beda minn ta' eta żejra għax il-ġenituri tiegħu kienu jħobbu s-sajt ukoll. Spiegalna x'inhuma l-fatturi tal-Luzzu Malti u kif jintaraf. Luzzu ikollu il-pruwa qoddimu qisab wara. Għax imbagħad hemm il-kajjek differenti, hemm il-frajgatin, imma l-Luzzu jingħaraf ma li tara tadda Luzzu. Xi ħaġa tradizzjonali tal-Maltin il-Luzzijiet. Għal din l-attività attendew bosta familji u anki turisti, apparti mill-beħ tal-ħut u l-ikel kien hemm ukoll sezzjoni fejn it-tfal setgħu jitalmu aktar fuq is-sajt. Preżenti għal festa ħut kien hemm fost l-oħrajn il-Ministru għall-Agrikoltura u s-Sajt u Drittijiet tal-Annimali Anton Refalo u s-Segretarju Parlamentari fl-istess Ministeru Alicia Buġejja Sajd.